Il-liġi li daħlet li friżar tal-embrjuni ilu oppost tal-missjoni ewlenija ta' kull minnu fil-politika, dik li ħares u jtejjeb il-qafas tas-soċjetà. Sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija intervistat waqt il-programm Iswed fuq l-Abjad. Qed innezzew il-konċett tal-familja mis-soċjetà tagħna. U allura dak kollu li għamilna politiċi li nipproteġu s-soċjetà, l-istruttura, il-fabrik tas-soċjetà din il-liġi teqrida. Kompla li l-liġi issa tmur kontra l-isem tagħha stess għaliex l-embrjun issa m'għadux protett. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista fakkar li l-Gvern Laburista m'għandux mandat li jdaħħal l-ifriżar tal-embrjuni u tenna mill-ġdid li l-Gvern Nazzjonalista ibiddel il-partijiet tal-liġi li jippermettu jew ma jħarsux kontra it-telf tal-ħajja. Il-partijiet kollha tal-liġi illi jippermettu jew ma jissalvagwardjawx l-embrjun dawk il-partijiet kollha tal-liġi li jmorru kontra l-Kostituzzjoni jew kontra id-drittijiet tat-tfal jew kontra il-ħajja, allura dawk jitneħħew. Dwar l-immigrazzjoni, Adrian Delija qal il-pożizzjoni tal-Partit Nazzjonalista baqgħet waħda konsistenti, id-difiża tal-ħajja umana u d-difiża tal-interess nazzjonali. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista rrefera l-kwistjoni li nqalet mal-Italja dwar il-bastiment Aquarius u qal li l-Italja kisret il-liġi internazzjonali u Malta m'għandix iċċedi għal tentattivi ta' intimidazzjoni. Mela l-liġi tgħidlek illi dawk iridu jmorru x'imkien. Xerqu, mhux tħallihom, u dak ix-ximkien huwa the safest closest port. Fil-każ in kwestjoni is-safest closest port kien l-Italja. L-Italja kisret il-liġi internazzjonali u qalet jaħana l-portijiet. Mela allura trid tħares l-interess nazzjonali u tgħid le. Ma tistax pajjiż għax ikbar minni inħallih jibbulijani u jikser il-liġi, xiġifieri. Malta tosserva l-liġi, kieku l-closest port kien Malta kien ikun mod, l-Italja tosserva l-liġi. F'dak il-każ kienet l-Italja illi kisret il-liġi. Għal dak li għandu x'jaqsam mal-ġustizzja, Adrian Delija li wkoll il-kelliem tal-Oppożizzjoni għall-Ġustizzja għal il-Gvern qed jipprova jqarra meta jgħid li qed idaħħal iktar maġistrati għaliex it-tliet avukati li qed jissemmew biex inħattru maġistrati se jkunu qed jieħdu post 3 maġistrati li se jinħattru mħalfin.